Naħseb il-kol smajtu bil-ġrajja tat-Titanic, u ħafna jsostnu illi il-kawża prinċipali ta' din it-traċedja umana fejn tilfu iktar minn 1500 ruħ. Jgħidu illi ma kienitx l-iceberg li magħha ħabtu, imma l-kawża prinċipali tad-diżastru kienu id-dgħajjes tas-salvataġġ, il-lifeboats. Tajdu li għaliex apparti li dawk il-lifeboats li telqu mill-vapur qabel mereq laqas intbtlew, ħafna minnhom kienu nofshom vojta, qabel ma l-vapur salpa xi ħadd iddeċida li jneħħi 32 lifeboat u jħalli biss 20. Għax qal isma' aktar ikunu komdi n-nies iktar ikun sabiħ il-vapur, allura ddeċida li jneħħi 32 minn dawn il-lifeboats u ħalla biss 20. U dawn l-20 prattikament kienu jesaw biss xi 1200 ruħ, laqqas biss nofs numru ta' nies li kien hemm fuq il-vapur. U għalhekk ovvjament il-kol kemm aħna nafu x'ġara. Traċedja umana tassew gravi. Però di traċedja umana meta mqabbla ma' ġrajja oħra illi żgur li ħafna minna mhux il-kol familjari magħha minn tfulitna tispiċċa fix-xejn. U qed nirreferi għad-dilluvju universali fejn Alla ġġudika d-dinja minħabba dnub u warraq bl-ilma kull ħaġa ħajja. Eret kull ħaġa ħajja kif smajna. Kulħadd intilef, dakinhar kulħadd ħlief dawk li kienu fl-arka. Il-lifeboat maħsuba minn Alla għal salvazzjoni ta' dawk it-8 min-nies. Issa meta naqraw din l-istorja tad-dilluvju u l-arka, insibu li din hija tip, jiġifieri stampa, eżempju mill-iktar ċar milli nsibu fil-Bibja tal-ġudizzju universali li ġej. Dakinhar Alla qed jiġġudika l-umanità kollha u se jsalvaw biss dawk li jkunu fi Kristu Ġesu. L-arka tas-salvazzjoni tagħna li huwa s-suġġett tagħna llum. Fil-passaġġ li għadna kif rajna, it-tieni qari, insibu numru ta' veritajiet importanti u naħseb jiena jgħoddu għalina li ta' min nikkunsidrawhom flimkien. U din hija l-istedina tiegħi għalikom biex flimkien nikkunsidraw daw il-veritajiet illi nistgħu noħorġu minn dan il-passaġġ li għadna kemm rajna minn kapitlu 6 tal-Ġenesi. Xi wħud jaħsbu illi Alla jinsab x'imkien il-bogħod, mhux qed jara x'qed jiġri, totalment aljinat forsi u rieqed. Alla qiegħed x'imkien fejn ma jinteressax f'dak kollu li qed jiġri fuq din l-art. Ħalaqa, però mhux involut fiha bl-ebda mod, ħalaqa u reħija qed tfendi għal rasa. Bħalma ġieli ngħidu l-eżempju dak l-arloġġar illi għamel l-arloġġ ta' il-ħabel u mbagħad telqu. Ma jinteressax. Mentri mhux hekk. Vers 11 li għadna kemm rajna naqraw hekk. U l-art tħassret quddiem Alla, fl-oriġinal f'wiċċ Alla, fil-preżenza tal-Alla, u mtliet bil-vjolenza. U Alla ħares lejn l-art u ra li kienet imħassra. Għax kull ħliqa ħajja kienet għawġet triq ta' fuq l-art. Alla jara kollox. Alla jaf x'inhu jiġri fid-dinja. Alla jaf x'qed nagħmlu jien u int. Kull ħaġa, kull mument, inkunu fejn inkunu. Jaf jiġifieri perfettament l-emmil u l-imġiba ta' kull bniedem. Fil-fatt David f'Salm 139 laqad il-musmar fuq rasu u jgħid hekk. Fejn immur il-bogħod mill-ispirtu tiegħek? Jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek? Jekk nitla fis-smewiet hemm int. Jekk nimtet f'qiegħ l-art int hemm ukoll. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mmur nammar fitru fil-baħar hemm ukoll tilħaqni idek u taqbadni l-leminija tiegħek. Jekk ngħid ħajaħbini dlam ħajkun li d-dawl lejl madwari,
anqas id-dlam ma humu dlam, għalik il-lejl jiddi bħan-nar, id-dlam bħad-dawl għalik. Taraw l-idea l-istampa xejn mu moħbi għal Alla, speċjalment id-dnub, il-ħażen tal-bniedem. U Alla meta jħares ma jarax biss dak li hu mikxuf, dak li hu fuq barra, però Alla jara wkoll dak li hu sigriet, dak li hu fuq ġewwa, dak li hu moħbi. Alla mhux biss jara ġifieri x'nagħmel jew x'ngħid, iżda wkoll jara qalbi, x'jiena. Jara il-ħsibijiet maħmuġa, jara l-ejra, il-mibeda jew ir-rabja sigrita għal ħaddieħor, jara r-rejba, jara l-burija u s-supervja, jara l-egoizmu fija. Alla jara dak li ngħidulhom daw id-dnubiet tal-qalb, heart sins, illi nafu li dawn huma iż-żerrija li minnhom imbagħad jimbtu kull dnub ieħor. Dan jara Alla wkoll dak li hu mistur. Huwa minħabba fekk, minħabba dir-realtà illi Alla jasal jgħaddi dan il-verdett taħtija universali li smajna il-bnedmin kollha midinbin. Għalhekk Alla jasal biex jagħmel dan il-ġudizzju tiegħu. F'Rumani 3 naqraw hekk. X'ħan ikkonkludu mela? Aħna aħjar lanqas xejn. Diġà akkużajna kemm lill-Lud kif ukoll lill-Griegi illi jinsabu l-koll taħt id-dnub. Bħalma hu miktub. M'hemm ebda bniedem ġust, lanqas biss wieħed. M'hemm ħadd min jifhem, m'hemm ħadd min ifittex l-Alla, kollha ħarġu l barra mit-triq, flimkien tħassru. M'hemm ħadd min jagħmel it-tieба, m'hemmx imqar wieħed, għax kollha dimbu u jonqsu mill-glorja tal-Alla. Issa xi wħud ma tantx jilqgħu dan il-verdett tal-Alla kif ġibu laħaq. Għaliex da inkludi lilhom mhux hekk jekk kollha dimbu, jekk il-koll imħassra u jien naċċetta dal-verdett allura qed ngħid li anke jiena imħassar. U mhux faċli għall bniedem li jaċċetta dan il-verdett tal-Alla u min jipprotesta u jgħid isma' li tgħid il-midinbin huma pereżempju il-pedofili, il-qattila, all right, dawk huma l-midinbin, imma li tgħid li jien midneb, jien li jien raġel tal-affarijiet tiegħi, forsi jien li jien mara sewwa tal-familja, jien li jirrispettawni u li ħarsu lejja anke forsi l-kollegi tiegħi fuq ix-xogħol, qalbi tajba, jien ma robot il-ħadd, reliġjuż li tgħid li jiena midneb ma naħsibx. Veru jgħiduna minix qaddis, imma laqqas jiena midneb. U dan huwa żball. Dan huwa żball serju komuni. Li jagħmlu ħafna nies, forsi jagħmlu xi wħud minna li qegħdin nisemgħu. U għaliex jagħmlu dal-iżball? Għaliex bniedem jasal li jagħmel dal-iżball jaqabbel lilu nnifsu ma' min war minnu. Meta int qabbellek innifsek ma' min war minnek, ma daw in-nies ħżiena, daw id-drogati forsi li fajnek jidru l-ar nies, jew prostituti li fajnek tqishom daw l-ar, allura inti ħdejhom ħatider tajjeb mhux hekk? Dan huwa żball. Minflok il-bniedem qabbel ilu nnifsu mal-liġi tal-Alla, dik hija l-kejl, kunu qaddisin, kunu perfetti, qabbel ilu nnifsu ma dak li war minnu. Jekk jiena nqabbel lin-nifsi ma xi ħadd li bilkemm jiflaħ jimxi u nibda nimxi ngħid kemm niġri. Imma jekk inqabbel in-nifsi ma xi atleta, allura naħseb jiena jkolli nidħol f'qoxorti u ngħid aqqas bdejt. Dan huwa żball. U jagħmluh mhux biss minħabba li qablu lilhom infushom ma' min war minnhom, però ġieli l-bniedem għandu ħabta li ikollu jħares lejn id-dnub b'mod differenti milli jara Alla, ġifieri. Għaw min għandu veduta stampa ta' xinu dnub. Kulħadd għandu l-idea tiegħu ta' xinu dnub. U ħafna drabi din ma tkunx taqbel ma l-idea tal-Alla ta' xinu dnub. Allura, jekk int għandek idea żbaljata mawġa ta' dnub, ħajkollok idea wkoll żbaljata ta' xinu l-midneb, mhux hekk jew le. Tu kellna nistaqsu n-nies xinu dnub. U kulħadd jgħidilna
xi ħaġa varja, min jgħidlek ħaġa, min jgħidlek oħra. Tintaqa' ma' nies li jgħidulek id-dnub debbulizza djufija fina l-bnedmin. Jew jgħidulek id-dnub huwa nuqqas, jew żball, żelqa, okay? Ġieli smajtuhom dawn l-affarijiet, però dnub u iktar minn hekk. U dan mhuwiex il-qofol ta' dnub, dan mhuwiex id-dnub kif jarah Alla u ma jaqbilx ma kif Alla jgħidilna li hu dnub. L-awtur John Bunyan iddeskriva dnub tajjeb ħafna, tolqotni d-deskrizzjoni għax hija viċina ħafna lejn il-verità ta' Alla. Jgħid hekk isemgħuha. Id-dnub u l-isfida tal-ġustizzja ta' Alla, l-istupru ta' ħnientu, iż-żufjettar bis-sabar divin, id-disprezz tal-ġustizzja tiegħu u l-istmerrija ta' mħabbtu. Jiġifieri kif konna naqbdu l-qofol ta' dnub nistgħu ngħidu li essenzjalment id-dnub huwa il-ksur tal-liġi divina. Huwa diżubbidjenza tal-kmandamenti tal-Alla. Huwa il-falliment meta inti tfalli milli tobdi dak li Alla irid u jikmandak. Alla jgħidlek tagħmilx il-ħażen u inti tagħmel. Jew Alla jgħidlek għamel dak li hu dmirek u inti tagħżel illi ma tagħmilx. Jiġifieri meta jien sew jekk b'nuqqas ta' ħsieb, sew jekk b'injoranza u anke apposta, meta jiena nagħmel dak li rrid jien mingħajr ma nqis dak li Alla jrid minni u anke l-ġid tal-oħrajn nidneb. Nidneb. Jekk għandek dubju intix midneb verament jew le u trid toħroġ konvint jiġifieri x'int, tista' tistaqsi ftit mistoqsijiet. Bħal dawn li ħanajdlek. U jekk twieġeb le għal xi waħda minnhom, allura tista' tkun konvint li inti midneb. Isma'hom ftit hemm oħrajn. Tħobb lil Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'qawwitek kollha u b'moħħok kollu. Tħobb lil ħadd ieħor bħalma tħobb lilek innifsek. Ħajtek hi ħajja qaddisa fid-dlam daqskemm fid-dawl. Ħajtek safja meta tkun waħdek daqskemm meta tkun ma' ħadd ieħor. Dejjem għamilt it-tajjeb sakemm dan kien f'ħiltek li tagħmel. Għandek il-sinek imrażżan u kontrollat għal kollox. Naħseb meta nibdew nqisu id-dnub tal-mod kif jara Alla, nirrealizzaw mela li d-dnub u iktar milli forsi konna naħsbu aħna. U essenzjalment jirrappreżenta irvil qisha rewwixta tiegħi personali kontra l-jed tal-la fuqi. Dak li hu. Qed nirvil qed noħodha kontra il-sultan, kollna l-gvernatur suprem, dak li qed nagħmel għaliex għax mhix qed nobdi il-kmandamenti tiegħu. Allura dnub mhux biss jagħmilna ħatja quddiem Alla, imma wkoll li ġib il-korla r-rabja divina fuqna. Alla jirrabja huwa nkurlat għal dak il-midneb bħalma sultan ikun inkurlat għal dawk iċ-ċittadini li qed jieħduha vilment kontra l-liġi tiegħu. U mhux biss il-midneb ukoll ikun ħaqqu l-kastig ġust tiegħu ta' Alla. Għaliex? Għax ksirna l-liġi. Jekk int ksirt il-liġi allura ħaqqek il-kastig. U nista' nassigurakom l-aħwa li Alla ċertament jagħmel ħaq u jikkastiga lill-midnebmin. Issa jkun hawn min anke din meta jismagħha jipprotesta. Kemm il-darba tintaqa' ma' nies jgħidulhom isma' Alla jikkastiga l-midnebmin. Jgħidlek hemm isma' inti qed titkellem fuq l-Alla tal-Patt il-qadim ta' mhux Noe, mhux id-Duluvju, dak l-Alla tat-Testament il-qadim. L-Alla tal-Testament il-ġdid li naraw f'Ġesu huwa l-ieħor huwa Alla kollu ħniena. Kollu modrija, kollu maħfra, kompassjoni, Dan Alla mela dak bħal dak li qallu Alla kellu xi konverżjoni.
Għaw minn hekk jaħseb Alla ikkonverta dak l-Alla tal-Antik Testament, dak il-kattif u li jeqret u joqtol, ikkonverta u sar l-Alla kollu ħniena. Xi żball aħwa. L-Alla jekk naqraw sew il-kelma tal-Alla u bajnejna miftuħin u nirċievu dak li Alla jgħidilna mhux li jaqblinna, nindunaw illi fl-Antik Testament insibu Alla kollu ħniena, kollu modrija u kollu maħfra u Alla ġust, Alla qaddis. U jekk naqraw ġdid Testament, anki l-ħajja ta' Ġesu, tal-im ta' Ġesu l-apposti, ħan intaqgħu mal-Alla kollu ħniena, kollu maħfra, kollu kumpassjoni, kollu grazzja u koll Alla li huwa ġust. Huwa ġust. L-istess Alla. Mbagħad issib min jgħidlek imma għaliex bil-forsi rid jikkastiga Alla għaddu, ma jistax iħalli ħaddej. Alla jala għajneħ u issa nibna. Ejja, insa u ħalli ħaddej mela jikkastiga. Għajdek l-imħallef, li tkun qoddimu fil-qorti u tellaw kal xirejat, għajdlu jisma. Ħalli ħaddejja, ejja, ħanoqdu nġibuha bi kbira, u għara xi wieġbek. Jew xi oħrajn jgħidulek, ma kif jista' jkun Alla jikkastiga l-bniedem u jibgħatu l-infern għall-eternità, għad nubiet li jagħmel f'40 sena, jew xi ftit nubiet, imma tirraġuna jekk jgħidlek dar raġuni, ma naqbilx jgħidulek kif eternità fl-infern għal ftit nubiet. L-istess. Immaġinak fil-qorti, illi inti għandek l-imħallef u qataħħilek li inti ħati u jgħidlu isma' minflok tibatni 20 sena l-ħabs, għax ma tibatnix krus. Ħu paċenzi ħanajdlek jiena, xpina t-tini, mux xorta ħankun restritt, taħseb illi xraġuni huma daw, il-kastik ma tiddeterminax inti, kastik jiddetermina Alla l-imħallef. U nistgħu nibqgħu sejrin, Alla l-aħwa ta' bil-ħaq mimli ħnina, ta' bil-ħaq kollu kumpassjoni, però huwa wkoll ġust. Ftakru għadina. U għaldaqstant, il-ġustizzja tiegħu titlob illi dnub l-irvel kontra l-liġi tiegħu ikun ikkastigat. U kastigat kif iddetermina hu. Pina estrema, eternità maqtuha minnu fl-infern. Peress li Allu assolutament qaddis, ma jistax jaċċetta, jew jiskuża dnub. Ma jistax, għax huwa qaddis fin-nifsu, peress li huwa assolutament ġust. Żgur ma jistax iżomm il-ħati bħala innoċenti, ma jistax jagħmilha, imma jeħtieġ li jikkastiga l-ħażin, id-dnub. Kull fejn jinsab. Issa dana mill-bidunet narawh, anka fil-ġnien tal-Eden, jekk tiftakru, orrajt lil Adam u Eva, tiklux minn dis-siġra, jekk tiklu minna, ċertament tmutu. Dak huwa l-prinċipju. Tobdix u tmut, tieħu l-kastik. Eżekjel jgħidilna ir-ruħ li tidneb tmut. U għaliex kif naqraw f'Rumani, għaliex il-paga tad-dnub, il-ħlas tad-dnub huwa il-mewt. Eżis ma nitqarqux ukoll għaliex hemm iffissat jum ta' ġudizzju. Fatti naqraw hekk ara. Għalhekk, wara li ma tax każ Alla ġifieri, iż-żminijiet tal-injoranza, Alla issa jikmanda lill bnedmin kollha kullhom kien biex jindmu. Għax ifissa jum li fih għandu jiġġudika id-dinja bil-ġustizzja. Bi bniedem li appunta għal Ġesu ġifieri u ta' dan forna prova għal kulħadd billi qajmu mill-imwiet. Hemm jum u Alla fih għad jiġġudika. Tieni Korintin, aħna l-koll jeħtieġ nidru quddiem it-tribunal tal-Kristu. Sabiex kull wieħed jirċievi l-kumpensa għal ħwejjeġ fil-ġisem, skont il-ħwejjeġ li jkun ipprattika sew tajbin inkella ħażin. Mela, meta bniedem jibda biex jaraf il-karattru veru ta' dnub, kif spjegajna, il-gravità tiegħu, l-effetti u l-konsegwenzi tiegħu fil-ħajja u anke f'dik li ġejja, meta persuna tibda tirrealizza li ġej jum ta' ħaq fejn Alla jagħti jiġġudika l-bnedmin kollha, meta xi ħadd jammetti r-realtà ta' dnub fih personalment
u allura jkun konvint li hu ħaqqu il-kastig ġust Alla ikun għamel l-ewwel pass lejn salvazzjoni. L-ewwel pass lejn salvazzjoni. Meta bniedem jirrealizza dawn l-affarijiet. Vers 13 rajna hekk. U l-mulej qal lil Noe għalija tmiem il-ħajjin kollha wasal għax imtlit l-art bil-vjolenza minħabba l-ħażin tagħhom. Hawn jien se neqridhom minn wiċċ l-art qallu u vers 17 arani jien se nibgħat dilluvju ilma fuq l-art biex neqred kull ħlieqa u jkompli. X'għandna hawnhekk l-aħwa? Alla jafża minn qabel lill-bniedem. Alla jafża minn qabel bil-qudiem dak li ħajamel li ġej ġudizzju. Minn dejjem hekk mexa mal-bnedmin. Dejjem kien jibgħat il-profeti biex iwidbu lin-nies, biex jsejħulhom għall-indiema bagħat il-libnu Ġesu stess. Mhux biss biex jallimna imma wkoll u jsalvana biex jafżana li hemm jum ta' ħaq hemm ġenna u infern. Bagħat lill-apostli sallum għadu jagħmel l-istess. Min jaf lilek kemm bagħatlek nies f'ħajtek. Iqaf għal-mument u kkunsidrali kemm Alla bagħatlek nies biex jafżak, biex jammonik, biex jippreparak għal dak li hemm. Forsi bagħatlek it-tifel, it-tifla tiegħek, il-ommok, il-loħtok, min jaf. Raba, forsi ħbieb, forsi kollega fuq ix-xogħol, bniedem li ma tafux minn Adam, minn taqa' miegħek, u Alla li qed jafżak minn qabel. X'qed jagħmel bħalissa? Alla qed jafżak minn qabel dwar dak illi ġej. Mhuwiex għatta mħabba dan, mhuwiex għatta ħnina li Alla jafżak minn qabel għal xi ħaġa li ċertament ħad intaqa' magħha. Aħseb ftit, Alla ħaseb f'Noe qabel ma Noe ħaseb fih. Alla preparanna lilna salvazzjoni qabel ma aħna biss għaddinna minn moħħna li nfittxu salvazzjoni, nfittxu Salvadur. Hawn tidher it-tieba li dwarha kantajna u smajna ftit ilu. Mhux biss, Alla mhux biss jafżak, imma wkoll barra milli jgħidlek li ġej ġudizzju, jgħidlek ukoll kif tista' tkun salvat minnu. Vers 14. Għamel għalik arka. Istruzzjoni. Għamel għalik arka. Arka mill-injam ta' ċipress, qassama fi kmamar, iksija minn barra u minn ġewwa bil-qatran u tagħmilha hekk. 3 midrieħ, eċetera, eċetera, l-arka tagħmilha saqaf u komplija drieħ il-fuq, il-bib tal-arka tqedu mal-ġemb, tagħmilha wkoll bit-3 sulari, eċetera. M'għandniex il-ħin biex nidħlu u noħorġu t-tifsir sbieħ li hawn hawnhekk, u t-tixbiħat, ġifieri għaliex kieku inqattaw iktar ħin l-arka tal-injam, l-ewda tas-salib, fejn fin 3 sulari, is-salvazzjoni trinitarjana li għandna miksija bil-qatran, nistgħu ngħidu isma' mid-demm ta' Kristu, le, però għal tal-inqas ħanoħorġu dal-ħsieb importanti, verità importanti minn dawn il-flus. Alla provda mezz ta' salvazzjoni. Alla provda mezz u mezz wieħed ta' salvazzjoni, mhux ħafna, l-arka, Ġesu Kristu. U stess għalinna ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. M'hemmx ħafna toroq li waslu għand Alla, jienu triq għalinna Ġesu, l-verità u l-ħajja. U naqraw ukoll li m'hemmx salvazzjoni f'xi ħadd ieħor. Għax m'hemm mebda isem ieħor taħt is-sema moti fost il-bnedmin li bih jeħtieġ inkunu salvati. M'hemmx l-aħwa. Arka waħda Alla prepara salvazzjoni waħda fi Kristu Ġesu. Il-bnedmin jivvintaw ruxmata, lifeboats u reliġjonijiet varji, filosofiji, knejjes li jwedu salvazzjoni lil dawk li jkunu mqar membru fihom u li jieħdu sehem ir-ritwali, u s-sakramenti tagħhom. U min jaf xiex, ebda waħda minnhom ma salva. Ebda waħda minnhom ma salva. Għaliex bħalma l-arka li qrajna fuq l-arka fi żmien Noe, ridet tkun iddiżinjata daw id-dettalji mhux għal xejn
L-arka ridet tkun diżinjata skont l-istruzzjonijiet ta' Alla. L-istess mod, is-salvazzjoni trid tkun salvazzjoni illi iddiżinja Alla. Ifhmuha tajjeb din, dik biss is-salva. Is-salvazzjoni li Alla nnifsu iddiżinja. U ebda salvazzjoni oħra ivvintata mill-bnedmin, iddiżinjata skont it-tradizzjonijiet u l-idejat umani. Mela, Alla isalva lill-bnedmin kif? Permezz tas-salib. Okay? Permezz tas-salib. Jew permezz ngħidu tas-sagrifiċċju sostituzzjonarju tas-salib. X'ġara fuq is-salib? Tajjeb li nifhmuha wkoll di fil-qosor. Fuq is-salib, skont il-patt tal-grazzja li Alla għamel, Ġesu miet bħala sostitut għal niesu. Okay, ġifieri fuq il-Kalvarju fuq is-salib seħħet partita ngħidu transaction. Okay? Ġesu rċieva dnub u l-ħażen ta' niesu kollha u tom b'xejn it-tajjeb, il-ġustizzja tiegħu. Din hija partita li seħħet fuq is-salib. B'xejn ta' omlhom, b'xejn bi grazzja. Jiġifieri Alla jitfa' dnubiet tal-bniedem li jemmen f'Ġesu, jindem fuq Ġesu u fuqhom itihom il-ħajja ġusta tal-Alla. Appena dawn jindmu u jemmnu fih. U dejjem ifakkarkom li da kollu jseħħ bi grazzja. Ma jseħħx għax Alla jara xi ħaġa tajba fik, ma jseħħx għax inti forsi għamilt iktar sforz minn ħadd ieħor imma purament għal grazzja tiegħu. Din l-arka tas-salvazzjoni li Alla bena u ħejja għal bnedmin u din biss is-salva u inutli l-bnedmin jippruvaw jivvintaw u jibnu xi arka oħra. Tintaqa' ma' nies jgħidulek ġo moħħhom ġifieri jgħidulek kif se salva, jgħidulek hekk. Għamel ħiltek. Smajnija testimonjanza wkoll ipprovejx tajjeb. U prova merita l-ġenna biex Alla jara l-isforzi tiegħek. U jgħid ara miskina, għamlet sforz anke jekk ma rnexxilix mela għaddija. Salva. Assolutament le. Jew min jgħidlek isma' għamel ħafna opri tajba. Għamel il-ġid kemm tiflaħ, għad il-karità, itlob, sum u b'xi mod ħatibbilanċja u anke tikkanċella id-dnub. Inti kont midjun, għandek ħafna dejn, ħafna ħażin, għamel ħafna tajjeb biex forsi l-miżien jaqa' favur it-tajjeb. U allura jgħid tara rebaħ it-tajjeb mela kun salvat. Assolutament le laħwa. Daw l-affarijiet jekk bniedem jisriħ fuqhom għas-salvazzjoni ta' ruħu ħaj jiddisappunta ruħu. Għaliex dawna ma jsalvawx fihom infushom. Al kontrarju, Alla bħalma wieħed il-Noè għallu nagħmel patt miegħek, Alla għamel patt ma' daw kollha li jinmu jagħmlu f'Ġesu li jekk jagħmlu hekk isalvaw. Alla ta' kelmtu bħalma tal in-Noè, idħol fl-arka u tkun salvat, ibnija tkun salvat. U llum Alla jagħti kelmtu l-nidembin, inmu jagħmlu f'Ġesu u tkunu salvati. U nafu li Alla ma jiċċajtax, Alla dak li jgħid iwettqu. Ħaġa li ma qrajniex kif ikompli l-kapitlu u jibda kapitlu ieħor vers 7 hemm miktub dal-kliem fl-ewwel vers. Il-mulej qal lil Noè, idħol fl-arka int u darek. L-arka mibnija, l-arka lesta, il-dulluvju ġej dal-waqt u Alla jikmanda l-Noè idħol fl-arka. Ma kien jiswilu xejn, mhux hekk, kieku għamel dak kollu, kieku l-arka lesta mħejjija u jibqa' barra. Hekk jew mhux hekk. Ma kien jiswilu assolutament xejn. L-istess jottalina llum. Inutli Alla provdilna salvazzjoni fi Kristu. Inutli lesta kompluta jekk int ma tirċivijiex għalik personalment. U għalhekk Alla jgħidilna llum indmu u emnu, Noè għallu idħol fl-arka. Lilna llum itina kmand ieħor. Indem u emmen. Dawar kollox kien il-messaġġ ta' Ġesu, l-qofol tiegħu. Jgħidilna mitmum iż-żmien u orbot is-saltna ta' Alla. Indmu u emnu fl-Evanġelu. Anke l-Apostlu Pawlu li l-Presbiteri f'Efesu għallhom hekk. Għallhom li huma qaċlura milli jiddikjaralhom kull ħaġa
li profitabbli għalihom, ġifieri kull ma ħaseb li kien ħajjejnhom għalulhom l-Apostlu u ta' xhieda mbagħad qal kemm lil-Lut kif ukoll il-Griegi ta' xiex tal-indiema lejn Alla u l-fidi f'Sidna Ġesu Kristu. Dan ix-xhieda tal-Apostlu tom xhieda dwar il-bżonn tal-indiema lejn Alla u l-fidi f'Ġesu Kristu. Indem u emmen, imma x'inhi l-indiema? Kultant aħna nużaw termini imma qisu min jifhem ħaġa, min jifhem oħra, xi tfisser? Tindem, eżattament. Fi ftit kliem, sintendi. Ċertament l-indiema mhix sempliċi rimors, dispjaċir, xi ġrali, ġifier l-indiema mhix iffukata fuqek innifsek, ħammur, ħanindem, ħaħossni aħjar, ħambattal l-ixkora, għalija, dik mhix indiema evanġelika. L-indiema vera hija l-indiema lejn Alla. Ftakru għadina. David fema sew din, meta nduna bid-dnub tiegħu rid jindem x'qal. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Qed taraw il-focus tal-indiema lejn Alla. Tiftakru li ben il-ħali wkoll meta ġie f'Sensieħ? Immur għand missier u ngħidlu missier dnibt kontra is-sema u qudiemek. L-indiema trid tkun indiema lejn Alla. Tindem, mhux biss jiddispjaċik għalkemm ikun hemm dispjaċir, imma tindem għax ksirt il-liġi tal-Alla. Ksirt il-liġi tal-Alla. Jiġifieri biex tindem int trid iddawwar id-direzzjoni ta' ħajtek. Fejn qabel kont qed tagħmel dak li jfettillek, liġik ġo moħħok ma jimpurtakx minn xiri Alla minnek, issa le ħaddur. U ħatibda tagħmel dak li Alla jrid minnek. Din importanti, l-aħwa li tindem billi tajt le għadnub, le għadnub u iva għal Alla. Tindem u temmen ukoll, xi tfisser li temmen? Xi tfisser temmen f'Ġesu? Ħafna jgħidulek jiena nemmen f'Ġesu. U tinduna ma x'qed tifhem biha temmen f'Ġesu. Għax xi wħud meta jgħidulek jiena nemmen f'Ġesu, qed jgħidulek ara jiena nemmen li Ġesu kien bniedem twieled mill-Verġni Marija, Ġesu mexa għamel il-mirakli, taf inti, u jgħidulek l-istorja tal-ħajja ta' Ġesu. Allura x'jafuha di għax talmuha, forsi toġobhom u jaċċettaw u forsi anka joġobhom xi talim minn tiegħu. Allura jikkonkludu li huma jemmnu f'Ġesu. Din il-fidi il-Bibja tgħidilna għalhekk qed jirreferi Alla meta qed jgħidilna emmnu fil-mulej Ġesu ma naħsibx. Ma naħsibx. Għaliex li temmen f'Ġesu nistgħu ngħidu li tfisser li inti tinżel minn fuq dik l-arka, fuq dik il-lifeboat li forsi bħalissa qiegħed fuqha, li fuqha qiegħed tistrieħ għas-salvazzjoni tiegħek, qed tiddependi fuqha x'inhi u tidħol fl-arka li Alla provdilek. U tibda tafda u temmen mhux fuq dak li issa għamilt int jew ħadd ieħor għalik, ma fuq dak li jagħmel Ġesu għalik. Tfisser ġifieri li ma tibqax tiddependi fuq xi mertu personali tiegħek, le, għaliex wara kollox mertu reali quddiem Alla m'għandekx. M'għandekx. Tfisser li ma sserraħ fuq ħadd u fuq xejn, ħlief fuq Ġesu. Għalik li temmen f'Ġesu tfisser li Ġesu huwa biżżejjed. Jekk inti mqabbad miegħu, allura biżżejjed din hija l-fiduċja tafda tistrieħ toqgħod fuq u fuq dak li jagħmel hu. Din hija l-fidi li Alla jistidilna għaliha l-aħwa. Allura dan fi ftit kliem ifisser li tindem u temmen f'Ġesu. B'dan mod jekk iridu nobdu l-kmand tal-Alla li llum mhux idħol fl-arka tal-injam, imma emmen fil-mulej Ġesu l-arka tas-salvazzjoni. Ftit l-isfel vers 7 mbagħad naqraw hekk. Naqraw li Noe daħal u wliedu martu in-nisa ta' wliedu u daħal minħabba l-ilmijiet tad-dilluvju. Interessanti din. Noe daħal flimkien mal-familja tiegħu u daħal minħabba l-ilmijiet tad-dilluvju. Mela Alla qal li Noe idħol u Noe daħal wobda. Biex insalvaw, irridu nobdu l-kmand tal-Alla. Alla jgħidilna nindmu emnu u aħna jeħtieġ nindmu u nemnu. Jekk ma nobduhx, mqar b'rispett, jew bimħabba lejh. Jekk ma nobduhx imqar għax aħna sottomessi
l-irda tiegħu. Nobdu imqar imħabba l-biża. Imħabba l-biża. Minħabba l-ilmijiet tad-dilluvju. Jien ma nsib ebda problema illi ngħidilkom hija ħaġa waħħaxija, jiġifieri tal-biża li taqa' f'idejn Alla l-ħaj. L-Iskrittura mhux jien. Hija ħaġa tal-biża li taqa' f'idejn Alla l-ħaj. Tafu għaliex għax kif tgħidilna l-Iskrittura, Alla tagħna hu nar li jikkonsma tal-biża. Alla ma frankajx lill-anġli meta dinbu naqraw, iżda xeħidhom fl-infern u tefaħħom ġo fosos ta' swidija, riservati għal ġudizzju. U l-istess qed jagħmel ma' daw kollha li jirrifjutaw l-Evanġelju. L-istess. Mela obdu l-aħwa, jalla tobdu imqanqlin mill-imħabba. Hemm mir-rispett li Alla, però jekk le, jalla tobdu mqar biex teħilsu minn dak il-post waħħaxi, l-infern. Jalla tobdu tirrispondu anke mqanqlin mill-biża minħabba l-ilmijiet. Għaliex ta' bilħaq hemm verità, hemm realtà terribbli tistenna qas biex nistgħu nimmaġinaw il-daw kollha li ma jkunux fl-arka tal-biża l-aħwa. Noe obda u x'ġara, nafu x'ġara jew le. Żgur li nafu. Familtu u salva, mhux hekk jew le. Nafu l-istorja. Obda ddaħal fl-arka u wara li għadda d-dilluvju ħarġ u salva. Anka dil-kelma salvazzjoni. Xi tfisser forsi? Nistgħu ngħidu xi ħaġa fuqha, xi tfisser tkun salvat. X'qegħdin nirreferu għaliha? Ġesu meta ngħidu isalva xi ħadd, jiġifieri Ġesu jissalvana wkoll mill-ħtija aħna ħatjin u l-korla tal-Alla. Alla huwa nkurlat kontra l-midneb u Alla ħajtina l-kundanna u l-kastik u Ġesu jisalvana minn dan kollu. Ħarġek minnu, ma dekx issa taħt il-ġudizzju sever tal-Alla. Tajjeb li ngħidu s-salvazzjoni tal-Alla hi waħda kompluta, hi waħda sħiħa, mhux biċċa, jiġifieri mhix salvazzjoni parzjali. Alla jsalva l-bniedem f'kull aspett, f'kull qasam, f'kull sens. Jiġifieri mhux biss jeħilsek mill-infern, imma jsalvak kollok hemm minn issa. Hija salvazzjoni ċerta, mhix salvazzjoni shaky, instabbli, alright, jew dubjuża. Ħafna jgħidu jien salvat, imma qiegħed fiha ħerġa' jispiċċa barra ma terġa' jidħol dik mhix salvazzjoni vera. Salvazzjoni tal-Alla hija ċerta, dubjuża. Għaliex naslu biex ngħidu hekk li s-salvazzjoni tal-Alla hija ċerta? Għaliex hija mibnija fuq dak li jagħmel u jagħmel Alla, u mhux fuq dak li kapaċi tagħmel int. Kieku inti isna aħna eżempju ta' tfal, kieku jiddependi fuq kemm iżżomm idejk missierek int biss, jista' jkun li idejk f'xi mument ħatajja u ħadd titilqu, veri jew le? Jista' jkun għax inti tiżżomm sod miegħu, però s-salvazzjoni veru huwa Alla li tiżomm lilek. U d-drieħ tal-Alla mhux ħajajja, id-drieħ tal-Alla b'saħħtu, id-drieħ tal-Alla jaqbdek u jibqa' jżommok għal dejjem. Ftakru li ma kienx Noe li qed iġġor l-arka, ma kienet l-arka li ġarret lil Noe u waslitu għas-salvazzjoni. Tifhmu din is-salvazzjoni tal-Alla hija salvazzjoni ċerta, sikura u stabbli, ferma, importanti din. Tibda minn issa minn dil-ħajja u tul omorna. Ġifieri mhux biss tibda meta mmutu aħna, anka f'dil-ħajja, importanti nifhmu għadina, għaliex Alla mhux biss isalvana mill-ġudizzju li ġej, mill-infern, mhux biss, imma nibdew ingawdu numru ta' benefiċċji f'dil-ħajja. Kemm hija sabiħa dina, m'għandekx għalfejn tistenna li tmut biex tibda tgawdi s-salvazzjoni. Le, is-salvazzjoni li Alla jagħti lil mitneb li jindem u jemmem f'Ġesu tibda minn issa u jibda jgawdi ħafna benefiċċji, wis biex insemmuhom f'dal-ħin, però ħansemmilkom ftit ħadd apprezzaw kemm hija salvazzjoni mill-isbaħ, salvazzjoni sabiħa. Pereżempju Alla jaħfirlek dnubitek kollha. M'hemmx passati, preżenti u futuri. Jaħfirhomlok, jikkanċella dejnek kollu, jixtuf il-baħar. Darba għal dejjem. Alla jirrikonċiljak miegħu, ġifieri terġgħu tiġu ħbieb fejn int kont l-għadu tal-Alla, Alla nkorlat għalik minħabba dnub,
meta inti tkun salvat titħabbeb ma' Alla. Jatik is-sliem, kemm għandna bżonn is-sliem, il-paċi. Jatina s-sliem fil-kuxjenza tagħna, fil-moħħ tagħna, is-sliem ma' xulxin, is-sliem. Alla jatik is-sliem, sliem li d-dinja ma tagħtihulniex, sliem li ħadd mu kapaċi joħodulna. Issir ħolqien ġdid. Alla jagħmlek kreatura ġdida u tibda tindun li tinbidel bil-mod il-mod, tibda taħseb mod ieħor, tibda tixtieq affarijiet li qabel ma kontx tixtieqhom affarijiet t'Alla, jibdew dejquk l-affarijiet tad-dinja li qabel kont toxa, jagħmlek ħolqien ġdid, litteralment, bil-mod il-mod ċertu vizzi illi qabel dejjem jiddominawk, tibda bil-mod il-mod toħroġ rebbieħ. U tinduna, għaliex sirt ħlejqa ġdida. Okay? Tibda tara ċertu frott tal-ispirtu ngħidulu jikber fik. Fej qabel ma kien ħaġa ta' xejn tisplodi, tinnervja, jibda jikber fik is-sabar, is-self-control, ir-rażna fuq nifsek. Fej qabel kont tħobbis il dawk li tarhom sbieħ jew kif tara xatt li jdejqek taqsek taqtaw il-barra tibda tikber fik l-imħabba. Li ġie minn Alla għal kulħadd. Għal kulħadd ma tħares lejlu ċuħ. Li tħobb anke għal min jagħmilek il-ħsara. Fi żwieġ, fuq il-familja, x-xogħol, dawn l-affarijiet kollha. Ma' salvazzjoni bil-mod il-mod tibda tarhom fil-ħajja tiegħek. Tidħol f'relazzjoni ġdida ma' Alla Trinità. Alla jsir missierek u inti ssir liben jew bint adottata. Ġesu jibda jammar f'qalbek bħala l-arus tiegħek, fil-kuxjenza tiegħek bħala l-kaptan li jmexxik u f'ħajtek bħala s-sid uniku tiegħek. L-Ispirtu Santu jisawwa fuqek kemm sabiħa dina, jgħinek fit-talb, jgħinek tifhem il-Bibja bil-mod il-mod, jgħinek u jiddireġik fid-deċiżjonijiet li tieħu tal-ħajja. Jafdalek doni wkoll biex inti sservi bihom u ħafna aktar. L-aħwa din hija salvazzjoni mill-isbaħ, hija salvazzjoni li nerġa' ngħidilkom bi grazzja. Okay, ftakru din, int ma jistħoqlokx. Int ma jistħoqlokx li Alla jsalvak. Anzi, mur pass lil mhux tal-li ma jistħoqlokx li Alla jsalvak, int jistħoqlok li Alla jikkastigak għax Alla huwa ġust. Kif ngħidu, Alla huwa ġust u jagħtik dak li ħaqqek. Alla huwa ħanin u ma jagħtikx dak li ħaqqek. Però Alla huwa grazzjuż u jagħtik dak li ma ħaqqekx. Din hija l-grazzja t'Alla. Alla jagħtina salvazzjoni, Alla joffrina salvazzjoni lilna li aħna midin bin indenju ma jistħoqinniex. Okay, f'mod tajjeb x'qed joffrilna Alla. Mela, illum Alla reġa' wera l-ħnina tiegħu magħkom, it-tieba tiegħu magħkom kif? Billi reġa' fakkarkom, forsi infurmakom għall-ewwel darba u avżakom dwar xi ħaġa li żgur ħad tiġri. Ġejju, ħadd ma jaf meta ma ġej żgur, jum terrifikanti, ibqgħu ċerti minn dan u tippruvawx tagħmluh isbaħ milli ju fejn Alla tiġġudika l-bnedmin kollha. Did-darba mhux ħajġġudikhom bl-ilmijiet, bid-dulluvju, però ħajġudikhom bin-nar, hekk tgħidilna l-Iskrittura. Għad jikkastiga ġifieri b'eternità fl-infern daw kollha li ma jkunux jinstabu f'Ġesu. Daw kollha li mhumiex fl-arka tas-salvazzjoni provduta minnu stess. Qudiemkom dal-għodu Alla poġġa lifeboat. Provduta u ddiżinjata minnu stess. L-unika waħda li kapaċi u li tista' issalvakom. Xi wħud diġà daħlu, ħafna daħlu, għaliex Alla ma jqgħodx ħares lejlu ġu int minn int, jekk inti tirrispondi int ħadkun milquh. Ħafna daħlu f'din l-arka. Inti wieħed minnhom, inti waħda minn dawk li diġà dħalt fl-arka. Jekk le, x'se tagħmel? X'se tagħmel? Ħatibqa' tiddubita, ħatibqa' tipposponi, jiġifieri forsi għada u mhux illum, ħanistenna naqra oħra, ħanaħsibha, ħatibqa' tipposponi, ħatibqa' teżita, tibża ġifieri għax min jafek u min jaf ħajġri.
ħatibqa' tistenna hawn min jibqa' jistenna sakemm issolvi l-problemi kollha ta' ħajtek, sakemm nissetelja ta' issa jkun għadek żgħir issa nsib xogħol. U mbagħad tkun għadek nhar ikbar u mbagħad niżżewweġ, jew mbagħad forsi nidħol fl-arka. Hekk sakemm issolvi l-problemi, jew għandek problemi fid-dar, ħansolvihom u mbagħad, jew forsi ħatistenna sakemm twieġeb il-mistoqsijiet kollha fuq Alla, fuq il-ħajja tiegħek, le laħwa, nispera li le. Nispera illi ma toqgħodx lura milli twieġeb għall-istedina tagħha. Għaliex il-għala tiċħad. Il-għala tiċħad dik l-arka li Alla jipprovdilek tażel u tippreferi tibqa' fejn int. Il-għala x'sens tagħmel? X'sens tażel il-mewt ċerta u tirrifjuta il-ħajja? M'hemmx sens fiha. Il-għala tagħmel hekk. L-aħwa, il-bib tal-arka illum jinsab miftuħ beraħ, mal-ġemp, Ġesu għalinna jien u l-bib, bib wieħed u għallet jikmandana biex nidħlu fih, biex nidħlu minnu. Qed isejjaħlek għall-indiema u l-fidi f'Ġesu Kristu tinjorax is-sejħa tiegħu. Imma wieġeb minnu fih. U jekk tagħmel dan, jekk twieġeb Alla jagħtik kelmtu li jien tankint tkun salvata għaliex tkun dħalt f'Ġesu, l-arka tas-salvazzjoni tagħna.